Tnediet is-sejħa l-proġett pilota ta' tablets fir-raba' sena tal-primarja għall-istudenti kollha tal-Istat, Knisja u Indipendenti. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo fisser kif il-proġett pilota se jibda jaħdem minn Marzu ta' din is-sena u fis-sena ta' wara jinfirex mal-iskejjel primarji tal-pajjiż kollu. It-tablets huma parti minn ta' miżuri li qegħdin jittieħdu bħala parti mill-istrateġija tal-Gvern sabiex jonqos lill-litterizmu. Dawn it-tablets se jingħataw l-ewwel lill-għalliema imbagħad lill-istudenti u wassaħaq li s-suċċess tal-proġett jiddependi wkoll mill-għalliema li se jkunu huma li jiddeċiedu liema huwa l-aħjar software li għandu jintuża. L-għalliema importanti li nagħtaw sehem għaliex kull bidla fis-sistema edukattiva tirnexxi biss jekk ikollha s-sehem sħiħ tal-għalliema. Pass mal-stakeholders kollha, għandek l-għalliema, għandek il-ġenituri wkoll aktar il-qudiem, għandek l-MUT li qed tirrappreżenta lill-għalliema. Dawn ma n-nies li ħajkunu kollha involuti. U l-għalliem huwa n-number one għalija. Għaliex permezz tal-għalliem mbagħad nilħu lill-istudenti. Il-Ministru Bartolo żied jgħid li diġà hemm min wera interess li jipparteċipa fis-sejħa. Il-proġett pilota mhux biss se jservi ta' għajnuna fl-edukazzjoni għat-tfal, imma se jservi ta' esperjenza ta' tagħlim ukoll għal dawn il-fornituri. Il-Ministru Evarist Bartolo saħaq li l-Gvern tgħallem mill-iżbalji tal-passat meta kien hemm il-kritika li saru wisq tibdiliet f'salt u maġla fil-qasam tal-edukazzjoni. Nitgħallmu aħna stess kif l-għalliema jitalmu jużawh aħjar u jibdew jużawh fis-sistema edukattiva u wkoll mbagħad nitkellmu mal-ġenituri kif se jużaw it-tfal fid-dar għaliex għalhekk nibqa' nisħaq jien importanti li dan jintuża bħala mezz edukattiv. Tablet minna nifisha mhix edukattiva. Kif tuża? Permezz ta' dan il-proġett il-Gvern se jkun qed jassigura li t-tfal kollha huma min huma ġejjin minn fejn ġejjin jingħatalhom ċans ġust u ugwali biex ikunu eqreb tat-teknoloġija sa minn xkunithom. Barra minn hekk il-Gvern kommess li jkompli jaħdem qattih biex ma jkunx hawn tfal li joħorġu mill-iskola mingħajr il-ħiliet meħtieġa.